Aktar minn 190,000 pazjent ingħataw kura fiċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran mindu beda jopera b'mod sieħ f'Settembru tas-sena l-oħra wara li dan kompla jespandi il-firxa ta' servizzi speċjalizzati fil-komunità. Permezz taċ-ċentru li wkoll hu magħruf bħala Pawla Hub, il-Gvern qed joffri għexieren ta' servizzi mediċi u professjonali filwaqt li se jkompli jinvesti f'aktar tisjieħ fosthom bl-introduzzjoni ta' CT scanner u l-iżvilupp ta' Medical Investigation and Treatment Unit fost ħafna servizzi oħrajn. Waqt żjara fil-post mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ejjem Borġ fejn iltaqa' ma' tmexxija u l-ħaddiema li ta' kuljum joffru kura ta' kwalità, partikolarment lil komunitajiet tan-naħa t'isfel ta' Malta, tħabbar ukoll li l-Gvern beda jistudja pjani biex bħal Pawla Hub jiġi replikat fit-tramuntana tal-pajjiż. Iżjed minn 190,000 persuna kull darba illi daħlet minn Settembru illi għadda sa dan ix-xahar, stajt nagħta preżentazzjoni dwar is-servizzi li diġà jingħataw, is-servizzi li ser ikunu qed jitkomplew fl-introduzzjoni tagħhom matul il-ġimgħat u x-xhur illi ġejjin, u mbagħad il-lezzjonijiet illi ser nkunu tallimna minn dan il-proġett sabiex naraw x'hemm bżonn ukoll fuq in-naħa ta' fuq tal-pajjiż. Dan qiegħed iktar iservi n-naħa t'isfel, għandek issa l-ħsibijiet u l-pjanijiet għan-naħa ta' fuq tal-pajjiż. L-Amministratur Mediku taċ-Ċentru Reġjonali Dr. Michael Farrugia qal li l-post joffri firxa estensiva ta' servizzi ta' kura primarja u anke sekondarja. Il-viżjoni hija illi dan iċ-ċentru ikompli naqqas il-pis minn fuq l-Isptar Mater Dei u għalhekk għaddejjin numru ta' proġetti oħrajn biex fil-ġimgħat u xhur li ġejjin ċertu servizzi li jingħataw f'Mater Dei ħajkunu jiġu trasferiti ġewwa ċ-ċentru Ċensu Mowran u hekk innaqsu il-pressure ġewwa Mater Dei u jista' jkun hemm estensjoni ta' servizzi oħrajn li jkollhom bżonn sptar bħal Mater Dei.